Il-kap nazzjonalista Adrian Dalija iddikjara li hu m'għandux fiduċja fid-deputati li sfiduċjawh. Fuq ix-xandir nazzjonali Dalija nfexx jattakka lil dawk id-deputati li qal li murewx fiduċja fih għal darba, darbtejn, 3 darbit infila. Però saqtajt, min m'għandux fiduċja fija għal darba, darbtejn, 3 darbiet infila, jien m'għandix fiduċja fih. Adrian Dalija qal li issa se jieħu deċiżjonijiet fil-konfront tad-deputati li sfiduċjawh, fosthom li xaf il-drastika fil-grupp parlamentari. U x'ħadkun il-pożizzjoni tiegħek? Waħda mill-affarijiet minnu fih li jiena fil-ġranet li ġejjin nkun qed inbiddel b'mod drastiku dawk li huma x-shadows tal-Partit Nazzjonalista tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Fi kliem qiebes lejn id-deputati li sfiduċjawh huwa qal li m'għandhomx rispett lejn bosta istituzzjonijiet jew persuni, iżda għandhom rispett lihom infushom biss. Issa kulħadd irid jerfa' id-deċiżjonijiet tiegħu. U d-deċiżjonijiet huma ċari illi m'hemmx rispett lejn il-Presidenza, m'hemmx rispett lejn il-Kostituzzjoni, m'hemmx rispett lejn l-Istatut, m'hemmx rispett lejn it-tesserati. U allura wieħed jifhem illi hemm biss rispett lejhom infushom. Program ta' sija Adrian Dalija semma bisimhom dawk id-deputati li akkosta kollox tref il-fiduċja fihom. Deputati li pubblikament iddikjaraw li tilfu l-fiduċja fih. Ċertament kien hemm nies bħal Onorevoli Tejk, kien hemm nies bħal Chris Said, kien hemm nies bħal Therese Komodini Kakija, kien hemm nies bħal Claudette Buttigieg, illi id-diskors tagħhom kien ċar, ma ħallew ebda triq illi bniedem jibda jifhem mod ieħor, u allura fil-konfront tagħhom żgur illi l-fiduċja min-naħa tiegħi qatt ma tista' tarġa' tiġi rkuprata. Dalija rimarka li f'kuntest li tilef il-fiduċja fid-deputati li sfiduċjawh huwa se jieħu d-deċiżjonijiet u kulħadd irid jerfa' r-responsabbiltà ta' emilu. U bid-deċiżjonijiet illi ħanaċċerta li qed nieħu fil-ġranet li ġejjin fejn imbagħad kulħadd irid jerfa' r-responsabbiltà tiegħu. Ibda mill-ewwel wieħed l-Onorevoli David Tejk. Mistoqsi dwar Therese Komodini Kakija li trid tkun kap tal-Oppożizzjoni floku, Adrian Dalija għalli Komodini Kakija żgur ma rnexxilix iġġib laqda fost sarkażmu u botti diretti lejn min irid jeqlibilu fil-Parlament. U suppost nitħaqin. Innexxilha tagħmel ħafna affarijiet ta' Therese Komodini Kakija u minn hawn ninsellmilha bħala waħda mill-aqwa avukati f'pajjiżna. Però lek taħseb li ġabet laqda f'taw l-aħħar 4 ijiem. M'għandix għalfejn nżid.